It-tnejn filgħodu ngħatat l-aħħar tislima lill-eks Ministru tal-Ġustizzja Joe Brincat fil-Knisja ta' San Publiu fil-Furjana. Fl-omelija li twanslet waqt din iċ-ċeremonja funebri, il-Kardinal Mario Grech spjega kif Joe Brincat dejjem wera l-lealtà għal-ġid tas-soċjetà billi kien dejjem hemm għal dawk fil-bżonn, xi ħaġa li turi tjubija li kellu tul ħajtu kollha u kien hawnhekk fejn sar appell biex kull persuna timxi fuq l-istess triq ta' Joe Brincat. L-avukat Joe Brincat kien ġie elett fil-Parlament għall-ewwel darba fl-1971 u baqa' jikseb il-fiduċja tal-kostitwenti għal 5 elezzjonijiet konsekuttivi. Imbagħad kien reġa' ġie elett fl-2003. Magħruf sew għall-prinċipji soċjalisti tiegħu, Joe Brincat għadda kważi ħajtu kollha jaħdem fil-qorti sa dawn l-aħħar ġimgħat. Kien anke jagħti kontribut fil-midja tal-Partit Laburista permezz ta' programmi fuq ir-radju. Fiż-żożija tiegħu, Brincat studja l-Latin, il-Filosofija u l-Ingliż. Fil-waqt li għamel perjodu jaħdem bħala għallim qabel iddaħħal għal kors tal-liġi. Joe Brincat serva bħala Deputy Leader tal-Partit Laburista. Fil-fatt meta kien elett l-ewwel darba u kien l-ewwel persuna li qatt okkupa l-kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit. Fl-1998 Brincat kien elett f'din il-kariga wara ir-riżenja ta' George Abela, snin li raw lil Joe Brincat jaħdem spalla ma' spalla mal-Fred Sant. Joe Brincat kellu 80 sena u kien missier ta' żewġ titfal. Preżenti għall-funeral tiegħu kien hemm fost l-oħrajn raba ħbieb li ħadmu miegħu mill-qrib. Kien hemm ukoll il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u martu Anne-Marie, il-Prim Ministru Robert Abela, l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia u għadd ta' membri parlamentari u eks kollegi tiegħu.